Qed tikber is-sitwazzjoni kaotika fil-ħabs ta' Kordin fejn kull ma jmur qed jidher ċar li t-tmexxija preżenti mhijiex kapaċi tikkontrolla s-sitwazzjoni fir-rigward ta' droga u jidher li din ħarbet minn kull kontroll. Diversi sorsi fil-ħabs ta' Kordin li f'dawn li mtkellmu mal-ġurnal In-Nazzjon żvelaw ħafna affarijiet li ser kun qed joħorġu minn din il-midja fil-jiem li ġejjin. Li tkellmet ma' In-Nazzjon spjegat kif it-tmexxija ġdida tal-ħabs irnexxielha b'suċċess ta' ħafna affarijiet għataw l-extended visits li l-priġunieri neħħewlhom il-kart tat-telefon, ma jħalluniex indaħlu l-ikel, ma jħalluniex naħslulhom il-kutri, irnexxielhom jaqtaw kważi kollox. Iżda l-aktar ħaġa importanti li ma qatawiex hija id-droga. Tisiba kullum kien u l-priġunieri jsibuha bl-aktar mod faċli. Dillhom żiedet tajt illi fil-jiem li għaddew f'Diviżjoni 2 iddaħħal priġunier barrani wara xi ħin dan beda jħossu ma jiflaħx, fi ftit tal-ħin beda jarmi l-kokaina li kellu moħbija fl-istonku tiegħu. Xi priġunieri ħadu minn din il-kokaina, 6 priġunieri instabu pożittivi għad-droga u ntbagħtu f'Diviżjoni 6. Persuna oħra sostniet li bħalissa hemm ta' priġunieri li qed jagħmlu strajk tal-ġuħ hija qalet li s-sitwazzjoni fil-ħabs ta' Kordin hija waħda ta' inċertezza kbira. Ħadd ma jista' jkellem lid-direttur jew lil ta' taħtu dejjem okkupati u mħabbta dawn. Sa dan it-tant is-sitwazzjoni fil-ħabs sejra mill-ħażin għall-ar. Meta nitkellmu ma' xi uffiċjali tal-ħabs jitolbuna nadruhom għaliex mhux minnhom ġej. Jgħidulna li huma jkollhom jobdu l-ordnijiet tad-diretturi tal-ħabs, jgħidulna li huma ma jaqblux ma' dak li qed isir, jgħidulna li hemm ħafna bullying fil-ħabs. Fl-aħħar ġimgħat ix-xenarju fil-ħabs ta' Kordin iċċajpar ħafna u saħansitra priġunieri qed jaraw preżenza ta' armi fil-kuruturi tal-ħabs illi bħala qatt qatt ma raw qabel. Priġunier illi ilu numru ta' snin fil-ħabs għalilna li għall-ewwel darba ra uffiċjali armati sa' snienhom bl-armi tan-nar f'idejhom. Il-messaġġ lilna l-priġunieri kien wieħed ta' provokazzjoni. Dan il-priġunier spjegalna wkoll li t-tmexxija tal-ħabs qed timxi b'mod diskriminatorju mal-priġunieri. Hemm priġunieri li jitħallew jaħdmu anke jekk inqabdu bidroga u oħrajn jintbagħtu f'Diviżjoni 6 għaliex inqabdu b'xi smek. Huwa saħaq illi anke fil-ħabs li priġunieri qed issir diskriminazzjoni fuqhom. Hemm priġunieri partikolari illi jagħmlu xogħolhom u li spiċċa tħallas ħafna flus iżda il-kumplament tal-priġunieri tax-xogħol li jagħmlu ingħataw ir-rata fqira tal-prekarjat.